Fil-programm tal-lum maħniex se nħarsu lejn xi personaġġ partikolari, se nixtarru ġeneru differenti minn tas-soltu. Se nħarsu lejn xogħlijiet imsejħa il-Kotba tal-Fatt. Dawn il-kotba bdew bħala rakkonti osra li jirrakkontaw fatt li jkun seħħ fil-pajjiż u normalment ikun IMA. Fatti popolari jinkludu delitti u serqiet kbar. Il-popolarità kibret u bdejna naraw aspetti oħra bħall-umorizmu u l-bidla fis-soċjetà Maltija. Matul it-tieni gwerra dinjija dawn il-kotba kienu jintużaw bħala forma ta' propaganda. Dawn ir-rakkonti bdew ikunu ppubblikati f'pajjiżna matul it-tieni nofs tas-seklu 19 u baqgħu joħorġu sa snin 70 tas-seklu 20. Immorru lura fis-seklu 19 biex niskopru l-oriġini ta' dawn il-kotba. Dawk li aħna bil-Malti ngħidulhom il-Kotba tal-Fatt, bl-Ingliż ħafna drabi nużaw il-kelma chapbook. Huwa pubblikazzjoni irħisa, huwa pubblikazzjoni ta' ftit paġni, huwa pubblikazzjoni minn karta ordinarja, jiġifieri hija l-iktar tip ta' pubblikazzjoni irħisa komuni li wieħed jista' jimmaġina. Imma mhux biss mill-att ta' format, imma anke bħala kontenut. Jiġifieri l-idea hija li tilħaq il-massa tal-poplu. Allura x'tip ta' rakkonti, x'tip ta' stejjer kont issib f'dawn il-Kotba tal-Fatt anke barra minn Malti, f'dawn pratikament jibdew mal-istampar. Jiġifieri mal-istampar inti għandek l-istampar tal-Bibbja, l-Gutenberg Bible, tax-xogħlijiet ta' Plato, tax-xogħlijiet il-kbar. Imma dak għandek udjenza ristretta lihom. Jekk inti trid tbieħ il-letteratura, il-materjal stampat lill-massa tal-poplu, trid letteratura li tappella l-poplu. U allura mill-ewwel bdew dawn iċ-chapbooks. Kotba żgħar, ħafna drabi b'rakkonti veri jew inkella fittizji, imma l-importanti li huma rakkonti illi jiġbdu l-kurżità, rakkonti illi n-nies jinteressawhom, allura għandek delitti, allura għandek affarijiet straordinari fejn naf jien hemm minnhom daw pereżempju titfaċċa kometa fuq xi pajjiż fl-Ewropa. U allura għandek dan il-ktib tal-Fatt bl-Ingliż u bil-Franċiż ħafna drabi anke kienu jittraduċu mill-lingwa l-oħra, jikkupjaw u jittraduċu eċċetera. Illi qiegħed jispekula, qiegħed jiddeskrivi dan il-fatt straordinarju jew inkella seħħ xi terremot jew xi mxija ta' xi epidemija eċċetera. Għandek diversi minnhom dawna. Bil-mod il-mod bdew jispeċjalizzaw iktar fuq aspett partikulari. L-aspett partikulari kien il-crime, id-delitti. Delitti ġifieri għandek itil, imma għandek ukoll serq, għandek dak kollu li jaqa' taħt il-crime. Kif qed ngħidu, jiġifieri qed nitkellmu fuq materjal irħis, kotba żgħar, ġeneralment 16-il paġna kollox, forma ta' poeżija, jiġifieri inti għandek rakkont imqabbel, imżejjen naturalment, jiġifieri jekk inti għandek delitt li ġara vera, se jkollok ir-rakkont fil-ktib tal-Fatt, se jkollok l-ismijiet ħafna drabi huma l-ismijiet attwali ta' min inqatel, ta' min hu l-qattil, imma mbagħad se jkollok it-tiżin ukoll l-idea kif qed ngħidu mhux l-iktar il-verità, l-idea hija aktar illi inti tbieħ. Kien ikollok anke kultant reklamar fihom, kien ikollok ukoll speċjalment fuq l-ewwel paġna, fuq il-paġna ta' barra, xi daqsxejn tal-illustrazzjoni bażika ħafna, ġifri m'għandekx xi xogħlijiet ta' arti xejn, imma fis-sempliċità tagħhom huma interessanti. Ġifieri nitkellmu hawnhekk fuq materjal ta' natura popolari. Dawn il-fatti Maltin kellhom karatteristiċi partikolari. Fost il-karatteristiċi ta' dawn il-Kotba tal-Fatt, wieħed isib il-lingwaġġ bażiku Malti użat, jiġifieri m'għandekx tiżjien, hawnhekk hemm inti qed taqra xi poeżija b'xi Malti elevat li diġà kellna minnhom, m'għandekx xogħlijiet ta' Ġananton Vassallo, m'għandekx xogħlijiet ta' Dunkarm, imma għandek il-Malti bażiku l-importanti inti illi tilħaq lill-massa tal-poplu, hija l-lingwa tal-poplu hawnhekk. Għandek il-karatteristika tal-materjal, jiġifieri għandek il-karta tal-gazzetta, jiġifieri l-iktar karta irħisa, l-iktar karta illi ma tiswix flus, u ħafna drabi mbagħad tikkrea problema ta' preservazzjoni tagħhom dawn għaliex jibdew jitfarku. Ħafna drabi t-titli wkoll huma titli drammatizzati. Il-qtil orribbli u li kexkex il-kulħadd li seħħ, jiġifieri il-lingwaġġ huwa lingwaġġ li għall-attenzjoni li dak li jkun jiġbed iħajjar illi tixtri dawn il-Kotba tal-Fatt.
Dawn il-kodba kienu jkopru suġġetti differenti. Fil-maġġoranza tagħhom huma kodba dwar delitti. Jiġifieri għandek qtil, għandek serqiet ta' ċertu portata, jiġifieri fil-maġġoranza l-kbira dawk huma l-kodba tal-fatt. Jiġifieri xi ħaġa li twaħħax, jiġifieri l-element tar-reat huwa xi ħaġa li dejjem jiġbed il-kurżità. Jiġifieri min għamel il-qtil, kif sar il-qtil, kif kien ippjanat il-qtil, kienx biex jinsteraq, kienx qtil minħabba ġelożija, jiġifieri ikollok dawn l-elementi umani illi jiġifieri dawn dejjem kienu popolari. Min barra l-kontenut huwa importanti wkoll naraw min kienu l-awturi ta' dawn il-kodba. Kellek kwantità ta' awturi minnhom dawna ħafna drabi tieħu mill-istil, jiġifieri tajt isma' dawn l-10 kodba tal-fatt donnom ħarġu mill-istess id. Illa għaliex għandek l-istess lingwaġġ, għandek l-istess espressjonijiet qed ikunu użati, eċċetera. Kien ikollok ħafna minn dan. Imma ma jkollokx l-isem tal-awtur fuqhom. F'każi oħra għandna. Pereżempju, għandek Michele Psajla. Michele Psajla kien wieħed minn daw il-qabbiela illi kien iqabbel u mbagħad kien jippubblika dawn il-kolba tal-fatt. Iktar qrib żmienna għandek Michele Abela, il-Bambino. Il-Bambino wkoll ippubblika numru ta' dawn it-taqbiliet forma ta' appuntu ta' dawn il-kolba tal-fatt. Dawn baqgħu jeżistu sa ġifieri sa snin mill-inqas sa snin 70 tas-seklu 20 kienet għandek minn dawn il-kodba tal-fatt kienu għadhom kunu pubblikati meta għandek xi każ kbir, xi każ ta' qtil speċjalment li jkun kexkex lil Malta, kienu għadhom joħorġu, ġifieri mhux daqshekk il-bogħod minn żmienna. Nisimgħu ftit dwar il-kodba tal-fatt li kienu jkopru delitti u serqiet. Kienu popolari ħafna, kienu bdewhom qisu għal bidu tal-20ijiet. U l-istejjer imorru ħafna lura mill-20ijiet tas-seklu 20 għax l-istejjer hemm waħda minnhom tmur lura għall-1835. Kienu jinbiegħu kemm fil-bliet u fil-ħula b'mod speċjali fil-belt kien ikun hemm persuna, kien ikun hemm raġel f'bib il-belt u kien ibih daw xi għax jiena niftakarhom ukoll li l-aħħar li kienu xi ġis soldi jew 3 soldi. Dawk li jmorru lura miktubin Malti l-antik li meta ġejt biex nippubblikhom jien fl-2007 tawni il-parir li nagħmilhom f'Malti tajjeb għaliex min ikun qed jaqrom aħjar. Stampati kemm f'diversi stamperiji, kemm fil-belt u anka f'Taslima. U waslu bħala rakkonti sa' sittinijiet bl-aktar waħda popolari dik tat-tifel tal-belt ta' Twania Aquilina. Per eżempju, dik tal-1835, l-ewwel waħda, dik hija ta' ċertu Seli kien membru tal-Armata, qiegħed fl-iskola tal-Armata Sant'Irmu, u kellu missieru wkoll soldat. U dana kien naqra imqareb u darba minnhom spara għas-Surmas u qatlu u biżball qatel wieħed mill-kollegi tiegħu u dana kienu għalquh kull ma kellu xi 19 sena. Dik l-istorja tmur lura għall-1835. U mbagħad għandek il-famuż każ ta' Żuta, id-delitt li għajduru ta' Żuta, bej is-Siġġiewi li nħalta f'Siġġiewi l-Buskett. Hemm ħafna hemm tal-qtil tal-aħħar eżekuzzjoni li saret f'Malta tal-1943 meta kien inqatel wieħed it-tela ta' ħalluqa u radmuh fid-Demel kienu żewġ taħwa
li nataw il-forka. Hemm ħafna, mbagħad hemm delitti taqtil ta' nisa u minn barra daw, u mbagħad bħala delitti ma' omixidju, hemm ukoll il-famuża serqa il-kbira, ngħidilha jien l-ikbar serqa f'Malta meta nserqu l-flus tal-pagi tat-tarsna. Dawn il-kodba kienu jkunu mqasma b'mod partikolari. Huma daw faxxikli, meta ngħidu faxxikli ġifieri ikun hemm 16 paġna kważi l-iktar. Bħala daw il-faxxikli kienu joħorġu wkoll romanzi, stejjer twal. U romanz kien jinġabar pereżempju f'10 jew 15 faxxiklu. Da kien joħroġ faxxiklu wieħed u kienu jkunu anka mitwejn b'mod li tittoqgħod u mbagħad jiġifieri jkollok qisok meta tiftaħhom jiġu b'karta waħda u mbagħad jkollok toqgħod tagħmilhom inti biex jiġu b'forma ta' ktieb. Imma u l-faċċata ta' quddiem kienu żejnu naqra, jiġifieri il-printing dak iż-żmien l-istampar kien ferm differenti minn tal-lum u għandna wħud minnhom li l-awtur ma nafux min hu. Da kien hemm diversi awturi, kien hemm Xibarras, Fong, Bonello u kien hemm oħrajn. Imbagħad għandna xi wħud li fil-di tal-friċċata ma jidirx isem l-awtur. Issa se naqraw silta minn Fatt ta' delitt. Id-delitt ta' Giuseppi fil-katakombi ta' Wied Għammiq. Om Giuseppi b'qalb miksura tibki ġolassa ta' żabbar. Ġibu li libni ħajja u mejjed, għax mingħajru ma mmurx id-dar. Il-pulizija ħarġet biex tfittxu, qalb tant siġar, blat u għerien. Iżda l-imsejken ta' Giuseppi ma setaw isibuh imkien. Francesco kien imur iżuru, jara jekk huwa għadu x'ħaj. Ftakar li inti tiġi minni it-tinix iżjed bis-saqajn. L-aħħar darba li marma ġembu, ħarsa bil-ħniena ħares leħ. Dana kompla jaqbes fuqu, beda jagħtih, qatlu b'riġleħ. Giuseppi miet, Giuseppi spira. 3 ijiem dam għax u agonija. Dan għal-bniedem hekk innoċenti għaliex qatlu hekk mingħajr ħtija. Hemm ukoll dawk il-kotba tal-fatt li huma ta' xeħta umoristika. Meta inti għandek suq ta' arrejja popolari li jaqraw biss bil-Malti basiku, u inti trid da suq tissodisfaħ u fih il-qliħ għax inti dawna qed jixtruhom. Inti tajt tisma' ma l-qtil mhux biżejjed, is-serqiet mhux biżejjed, ħa nippruvaw. U waħda mill-loqsma li daħlu fiha daw il-kolba tal-fatt interessanti ħafna huwa l-umorizmu. Jiġifieri inti jibda jkollok kodba minnhom dawna mhux biex ikexxu, imma biex daħqu. Sewa, pereżempju, tip minnhom interessanti ħafna anke mill-lat soċjoloġiku żgur m'hemmx dubju, huwa dak li forsi wieħed jista' jsejħilha il-battalji bejn is-sessi. Sewa, allura inti għandek minnhom dawna il-ġuvni li maqdar ix-xebbit kollha. U allura għandek għanja ta' dal-ġuvni illi jixtieq isib tfajla imma kull tfajla li taqa' magħha għal xi raġuni jew oħra ma toġbux għax għandha problema, jew għax twila wis, jew għax qasira wis, jew għax xara iswed u dal-affarijiet kollha. Jiġifieri dan huwa l-idea ta' umorizmu li kellek Malta 100-150 sen ilu. Għandek bil-kontra wkoll. Għandek ix-xebba li tmaqdar is-snajja kollha. Jiġifieri il-ġuvni issa sar importanti f'dal-kuntest u jkollok numru minnhom daw mhux ħarex wieħed, jkollok kwantità. Mhux l-aspett fiżiku l-iktar, imma x-xogħol. Allura jiena ma nixtieqx niżżewweġ bennej għax jiġini d-dar kollu trap u jiena ma nixtieqx niżżewweġ skrivan għax ikollu deh kollha bil-linka. Dan it-tip ta' aneddoti għaddejjin il-ħin kollu. Għandek oħrajn, pereżempju, l-istess jirriflettu ir-realtà li qed tinbidel. Allura kritika għandek kodba tal-fatt qed jikkritikaw lin-nisa lill-mara moderna. Da qed nitkellmu snin 20 snin 30. Għax issa l-mara Maltija qed tilab it-tennis, issa l-mara Maltija naturalment il-mara Maltija dawna kienu numru limitati, il-mara Maltija ta' ċertu klassi naturalment. Il-mara Maltija li issa qed tirkeb fil-karozza mal-ġuventur, il-mara Maltija li issa qed tagħmel il-make-up, jiġifieri dawn huma l-affarijiet ir-realtà soċjali Maltija li qed tinbidel. U
U li dawn ir-rakkontaturi, dawn in-nies li iqablu, dawn in-nies li qed ibijaw daw it-tip ta' kodba, sabu art fertili illi jippubblikaw fuq daw it-tip ta' suġġetti. Insibu dan il-karattru partikolari u interessanti, il-karattru ta' Bertoldo. Bertoldo huwa karattru mill-kummedja Taljana, ħanajdu hekk, fil-kuntest Malti daħlu bil-Malti Jonathan Vassallo. Jonathan Vassallo kiteb daw ir-rakkonti ta' Bertoldo, dan il-bniedem umli illi jispiċċa anke quddiem ir-re u r-re bis-supervja tiegħu kollu jaħtfu, imma Bertoldo kultant b'makakkerija wkoll jirnexxielu wkoll jitla l fuq ukoll. Jiġifieri kellek karattri meħudin minn kuntest barrani, meħudin minn kuntest letterarju barrani bħalmu f'dal każ illi jiġu użati f'kuntest lokali bil-Malti u wkoll jakkwistaw ċertu popolarità. Insibu wkoll serje popolari imsejħa Dr. Brombos. Fost dawn it-tip ta' kolba tal-fatti popolari, sadana bejn tip tal-fatt u bejn periodiku, issu ximkien fin-nofs. Bħala format, id-Dr. Brombos kellu l-format ta' ktib tal-fatt. Jiġifieri ktejjeb żgħir, ftit paġni, illustrazzjonijiet xi ftit lemmulaw, kart ordinarja, Malti bażiku, eċċetera. Ġifieri il-karatteristiċi kollha ta' ktib tal-fatt. Bid-differenza imma illi ħafna drabi m'għandekx taqbil, m'għandekx rakkont poeżija, imma għandek serje ta' ċajt. Jiġifieri daqsxejn ta' ktejjeb ikollok ċajt. Paġna wara paġna ta' batti bekki bil-Malti ta' ċajt, ta' sitwazzjonijiet ridikoli ta' ċajt illi kellek. Xi ħaġa interessanti, d-Dr. Brombos kellek serje. Il-Dr. Brombos ma kienx one-off, mhux ġara delitt u ħareġ ktib tal-fatt. Imma dana għalhekk jiġifieri kważi kwalifika wkoll bħala periodiku, ma periodiku b'karatteristiċi qawwijin ħafna ta' ktib tal-fatt. Ktib tal-fatt umoristiku huwa serje, serje ta' ktib tal-fatt umoristiċi ħanejlhom hekk. Issa sa naqraw żewġ fatti umoristiċi minn Mediċina għall-imdejqin maħruġa minn Dr. Brombos. Bejn mara u r-raġel tagħha, il-mara. Illum il-liċenzjajt lill-kamerjera, ir-raġel, affari tiegħek ma jimpurtanix. Il-mara, għax għandha ħabib, ir-raġel, affari tagħha ma jimpurtanix. Il-mara, iżda l-ħabib tagħha huwa inti, ir-raġel, affari tiegħi ma jimpurtakx. It-tieni fatt umoristiku, ma kienx hemm. Kaptan li xut. X'għandek xi tajt fuq l-akkużat? Ix-xut. Li kien fis-sakra u għamel storbju. Kaptan, x'iżjed? Xut. Kien qed jargumenta mal-fizzjal tal-assa. Kaptan, kif tipprova li kien fis-sakra? Xut. Għax il-fizzjal tal-assa ma kienx hemm. Tip ieħor ta' kodba tal-fatt huma dawk li ħarġu tul it-tieni gwerra dinjija. Dawn kienu jintużaw bħala forma ta' propaganda. Hemm dawk li huma kontra l-Italja faxxista. Wieħed mill-ġeneri illi għalih kienu ġew użati l-kodba tal-fatt kien appuntu matul it-tieni gwerra dinjija. Jiġifieri f'daqqa waħda Malta sabet ruħha fit-tieni gwerra meta l-Italja faxxista ta' Mussolini f'Ġunju tal-1940 iddikjarat gwerra fuq l-Ingilterra naturalment u Malta ġiet mill-ewwel fuq il-linja tal-attakk fil-fatt l-għada Malta ġiet attakkata. Dawn il-kodba tal-fatt kienu mezz ideali biex ikunu użati bħala propaganda kontra l-għadu. F'dal każ primarjament l-Italja faxxista, l-Italja ta' Mussolini. U matul is-snin tal-gwerra għandek serje, għandek sensiela wieħed wara l-ieħor minn dawn il-libretti, minn dawn il-kodba żgħar tal-fatt li huma propaganda antifaxxista. Ħafna drabi b'mod sarkastiku, ħafna drabi b'mod umoristiku qegħdin jattakkaw u ħafna drabi jattakkaw il-persuna. Ħafna drabi kontra appuntu Mussolini, dal-bniedem ridikolu, dal-bniedem li jaħseb li hu xi ħaġa kbira mentri fil-fatt mhuwa xejn, dal-bniedem li huwa pupazz ta' Hitler. Jiġifieri kellek ħafna minnhom dawna. U kif qed ngħidu, jiġifieri żgur li labu sem importanti fil-gwerra fuq livell propagandistiku. Insibu wkoll dawk li jitkellmu kontra l-Ġermanja Nażista. Bħalma kellek daw il-libretti
antifaxxisti, anti-Mussolini, kellek bħalhom għalkemm fil-każ ta' Malta kienu inqas kontra il-Ġermanja nazista kontra Hitler. U l-istess, jiġifieri inti għandek il-persuna Hitler illi huwa it-target ħansejħulu hekk ta' dawn il-libretti bil-Malti illi qegħdin jattakkaw naturalment lill-għadu. B'differenza mill-każ ta' Mussolini, ħafna drabi ta' Hitler ma tantx huma umoristiċi għalkemm hemm umoristiċi wkoll, imma ħafna drabi huma dal-persuna tant ħażin, dal-persuna mill-ard, il-kreatura illi ġabet id-disgrazzja kollha fuq id-dinja, għandek ħafna drabi wkoll numru minnhom element reliġjuż, pereżempju wieħed minnhom għandek Hitler il-qattil ta' 700 qassis. Allura inti qed iddaħħal ukoll l-element reliġjuż hawnhekk. Fatt ieħor huwa dak dwar Carlo Malija. Wieħed minn daw il-libretti żgħar interessanti illi huwa pjuttost eċċezzjoni, huwa differenti mill-oħrajn, huwa librett illi attakka lil dawk il-Maltin illi kienu l-Italja u li kienu favur il-gvern faxxista ta' Mussolini. B'mod partikolari hemm librett dwar Carlo Malija. Carlo Malija kien wieħed minn dawk il-Maltin illi kien l-Italja, kien ilu l-Italja snin qabel il-gwerra, illi speċi kien il-mexxej ħanajdu hekk tal-fazzjoni faxxista Maltija fl-Italja li kienu totalment favur Mussolini, favur li Malta ssir parti mill-Italja. U appuntu wieħed minn dawn il-libretti ma jattakkax il-Mussolini, ma jattakkax il-Hitler, imma jattakka speċifikament il-Carlo Malija, allura fuq l-oxra tiegħu għandek stampa ritratt ta' Carlo Malija u għandek attakk fuq dawn il-Maltin illi huma tradituri li qegħdin l-Italja appuntu biex jagħmlu ħsara lil pajjiż. Issa se naqraw silta minn fatt dwar Mussolini, bit-titlu Mussolini waqa' għal ħabba tas-Sultan. Mussolini miskin kellu jaqa' għal ħabba tas-Sultan. Min tant kliem f'taħiru pożi, mill-ġnus ħareġ ta' baħnan. Ilu ftit kien qal dan Musso b'wiċċ imġebbed ta' fekruna li l-Italja sejra tirbaħ bla ma għandha bżonn għajnuna. I weħeda sejra tirbaħ, dan il-kliem qalu ftit ilu, għax miskin il-povru Duce ma kienx jaf x'sejjer jiġrilu. Għamel f'qalbu u ferm żbaljalu, waqgħat ċajt, povru fartas, il għaliex l-Ingliżi u l-Griegi lilu għafġu bħal qartas. Ma kellux il-ħila jirbaħ lil-Grieg biss ċkejken pajjiż, aħseb wara kemm ser jirbaħ lill-imperu kbir Ingliż. M'għandi bżonn l-ebda għajnuna, waħdi nirbaħ il-battalja, hekk inqal is-Sur Benitu, iżda issa ra l-iżbalja. Huwa ta' importanza li dawn il-kodba tal-fatt jiġu studjati aktar bir-reqqa, għaliex jikxfu parti mill-istorja ta' pajjiżna, kif ukoll ituna ritratt soċjali, kulturali u lingwistiku ta' Malta li qebet tul iż-żmien. B'hekk wasalna fit-tmiem dan il-programm. Narawkom għall-imiss.